Tkompli titħabbel il-kobba marbuta ma' rekit ta' frodi fil-benefiċċji soċjali, frodi li fih hemm imdaħla esponenti tal-Partit Laburista. Dan kif jidher li l-membri tal-Cabinet jew għall-inqas uħud minnhom ma kinux jafu b'dan il-frodi qabel l-aħbar ħarġet fil-medja ftit tal-ġimgħat ilu. U dan ikkonfermatu propju waħda mill-Ministri ta' Roberta Bela, il-Ministru Mirjam Dalli, illi qalet b'mod ċar li saret taf b'dan is-serq ta' miljuni ta' euro meta l-aħbar ħarġet fil-medja. U mhux meta rriżenja l-ex-deputat Laburista Silvio Grixti sentejn ilu. Meta sirt taf bil-frodi fil-benefiċċji soċjali? Rajta minn fuq il-ġurnali. Ġvinti dal-aħħar sirt taf biha? Rajta fuq il-ġurnali. Ġi Roberta Bela dam sentej, għax Roberta Bela jgħid li jaf sentej biha. Dam sentej lilkom għalilkom biha? Jiena rajta fuq il-ġurnali. Qabel ma konx taf biha inti? Le, rajta kif ra kulħadd pubblikament diġà rispondi. Issa tliet ġimgħat ilu ġifieri. Rajta fuq il-ġurnali pubblikament kif ra ħaddieħor. Sa issa ħadd għadu ma jrid jerfa' responsabilità għal dan l-aħħar skandlu qed jaffaċċja l-Gvern ta' Roberta Bela. Skandlu li fih insterqu miljuni ta' euro mill-poplu Malti Wawċi. Li ma kontux tafu qed tgħid li membri tal-Cabinet? L-investigazzjonijiet tagħmilhom il-Pulizija. Dik l-investigazzjoni għaddejja u l-eżitu ta' dik l-investigazzjoni ovvjament joħroġ ir-riżultat tiegħu. Għana jħu responsabilità dak li sar? F'kull pajjiż. U meta jkollok l-eżitu ta' dik l-investigazzjoni tieħdu l-passi neċessarju tinġar ir-responsabilità. Fl-aħħar jiem aktar persuni komplew jiżvelaw kif kienu esponenti tal-Partit Laburista li propju kellmuhom u ħajruhom biex japplikaw għal dan il-benefiċċji soċjali meta dawn ma kinux intitolati għalih. In-nies iwa huma kanvażers ta' ministri. Kanvażers. U daw irranġaw lek kollox huma. Kollox. Ngħid u żed. U xi ħadd mill-customer care tal-Kastilja ma qalli mur tkellem ma' Dr. Silvio Grixti. Qalli għaxu jista' jgħinek. Kif appena tħalt qed li jiena referewni minn Kastilja. Inti minn Kastilja u rewk ċar li kienu qed jirreferu għand Grixti biex tieħu benefiċċju. Iva. Pereżempju tmurant tabib ħajat. Le, qalli mur kellem il-Dr. Silvio Grixti qalli għaxu jista' jgħinek. Ok, f'termini ta' flus. Iva. U qalli biex ngħidulhom li jirreferewni huma. Infatti Dr. Grixti kif appena tħalt għandu jiena u għetlu li batuni minn Kastilja mill-ewwel b'dik id-bissima għal Jorrit. Ġib il-qedem tajli mela. Iżda qudiem dil-evidenza kollha, il-Prim Ministru Roberta Bela għadu qed jinsisti li dan il-każ ta' frodi huwa distanti minn Kastilja u mill-Partit Laburista. Dan huwa każ li huwa distanti minn Kastilja, distanti mill-Partit Laburista, milli qed nifhem mhuwiex distanti iżda min-numru ta' deputati tal-Partit Nazzjonali. Kif tgħid li huwa distanti meta n-nies taħt xhieda kemm il-darba semmew nies minn Kastilja, ma tistax tkun distanti għax in-nies taħt xhieda stess semmew Kastilja, Prim Ministru. Jien qed ngħidlek illi Kastilja resqed dan il-każ għall-attenzjoni tal-Korp tal-Pulizija, l-istess għamel il-Ministeru għall-Politika Soċjali, nerġa' taħrab li kull darba. Sab inti qed taħrab li Prim Ministru, anke Martin Balzan tal-Mam qallek li naqbuta jaffermi kbar minn hekk. Tal-Partit Nazzjonalista jekk qatt irreferew persuni. Xorta bqajt ma ġibniex minn ħarer responsabilità Prim Ministru. Diġà ntrefet ir-responsabilità politika. Roberta Bela nnifsu konferma li mill-investigazzjonijiet li saru kien hemm mill-inqas 160 persuna li bbenefikaw minn dan ir-rekit ta' frodi. Bil-Prim Ministru ma jeskludix li dan in-numru ikompli jiżdied.